feio.
Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom ilkoll. Qegħdin niċċelebraw il-festa ta' ħutna li daħlu diġà fil-ħajja ta' dejjem. Imma mhix il-festa tagħhom biss, imma tagħna wkoll. Ta' kull wieħed u kull waħda minna imsejħejn biex ninaqdu magħhom, biex inkunu bħalhom sa minn din id-dinja stess. Biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw kif jixraq din il-laqgħa tagħna ma' Alla fl-Ewkaristija u flimkien ejjew narfu n-nuqqasijiet tagħna u fiskiet nitolbu lil Mulej ikollu ħnina minna. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem u bil-emin u billi ħallejt tmirijieti ħtija tiegħi bl-ikbar ħtija tiegħi għalhekk nitlob lil imqazza Marija dejjem Verċni lill-anġli lill-qaddissin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lil Mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Kyrie eleison. Christe eleison. Gloria in excelsis Deo.
Nitolbu. O Alla ta' dejjem li tista' kollox, blajnuna tiegħek qegħdin nagħmlu festa solenni biex nagħtu ġieħ lil qaddisin tiegħek kollha f'daqqa. Għall-merti tagħhom ilqa' t-talb li tant qaddisin joffrulek għalina u xerret fuqna bil-kotra il-ħniena mixtieqa tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Apokalissi ta' San Ġwanna Apostlu. Jiena Ġwanni, rajt anġlu ieħor tiela bis-siġil ta' Alla l-Ħaj min-naħa tal-Lvant u bleħen għoli jgħajjat lill-erba' anġli li lilhom kienet ingħatat is-seta li jagħmlu l-ħsara lill-art u lill-baħar u qalilhom: tagħmlulhomx ħsara lill-art u lill-baħar anqas lis-siġar qabel ma nkunu stampajna s-siġil fuq il-ġbien tal-qaddejja tal-Alla tagħna. Imbagħad smajt kien il-għad tal-issiġillati u 144,000 issiġillati minn kull tribu ta' Ulied Iżrael. Wara dan ħarist u wara kien hemm kotra kbira li ħadd ma jista' jgħodda minn kull ġens u tribu, minn kull poplu u lsien, wafqin quddiem it-tron u quddiem il-ħaruf, libsin il-bistwal u bojot u bil-frijaj tal-palm f'idejhom. U għallew leħinhom u bdew jgħidu: is-salvazzjoni nafuha lill-Alla tagħna li qiegħed fuq it-tron u lill-ħaruf. L-anġli kollha kienu qegħdin madwar it-tron u madwar ix-xjuħ u l-erba' ħlejjaq ħajjin u jinxteħtu wiċċhom fl-art quddiem it-tron jagħtu qima lill-Alla u jgħidu: Amen. It-tifħir u l-glorja, il-erf, ir-razza ħajr u l-ġieħ, il-qawwa u s-saħħa tal-Alla tagħna għal dejjem ta' dejjem. Amen. Imbagħad wieħed mix-xjuħ qabad u staqsini: daw li għandhom il-biesi twal bojot fuqhom min huma? Minn fejn ġejjin? Inti taf, Sinjur, qedtlu jien. Imbagħad qalli: dawn huma dawk li ġejjin mit-taħbit il-kbir u li l-biesi tagħhom ħasluhom u bajduhom bid-demm tal-ħaruf. Il-kelma tal-mulej. Dan hu n-nisel ta' dawk li jfittxu l-wiċċek mulej. Tal-mulej hija l-art u kull ma fija, id-dinja u kull ma jgħix fija, għax hu fuq l-ibħra waqqafha u fuq ix-xmajjar wettaqa. Min jista' jitla fuq il-għolja tal-mulej u min joqgħod fil-post imqaddes tiegħu? Min għandu idej ħinda fuq qalbu safja, min ma tax ruħu għal fruwa ngħidu. Dan ikollu barka mingħand il-mulej u l-ħlas li ħaqqu minn Alla s-Salvatur tiegħu. Dan hu n-nisel ta' dawk li jfittxuh, li jfittxu l-wiċċek, Alla ta' Ġakob. Qari mill-ewwel ittra ta' San Ġwanna Apostlu. Eżis, araw bliema mħabba ħabna l-missier. Nistgħu nissejħu li Alla u tassew aħna. Għalhekk id-dinja ma tarafniex għax ma rfitx lilu. Eżis, issa nafu li aħna u li Alla, imma se nkunu l-qudiem mahux muri lilna. Madankollu nafu li meta hu jidher aħna nkunu bħalu għax narawh kif inhu. Kull min għandu din it-tama fih isir safi bħalma safi huwa Kristu. Il-kelma tal-mulej.
Il-mulej jgħid ejjew għandi intom il-koll li tinsabu mħabbtin u mtaqlin u jiena nserraħkom. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu kif ra l-folol tela fuq il-muntanja war li qgħad bil-qiegħda resqu lejh id-dixxipli tiegħu. U hu fetaħ fommu u qabad jgħallimhom u jgħid: Ħenjin il-foqra fl-ispirtu għax tagħhom hija s-saltna ta' smewwiet. Ħenjin l-imnikta għax huma jkunu mfarġa. Ħenjin ta' qalbhom ħelwa għax huma jkollhom bwirthom l-art. Ħenjin dawk li huma bil-ġuħ u l-għaġġ tal-ġustizzja għax huma jkunu mxebbajn. Ħenjin dawk li jħennu għax huma jsibu ħniena. Ħenjin dawk li huma safja f'qalbhom għax huma jaraw il-Alla. Ħenjin dawk li jġibu l-paċi għax huma jissejħu għuliet Alla. Ħenjin dawk li huma persegwitati minħabba s-sewwa għax tagħhom hija s-saltna ta' smewwiet. Ħenjin intom meta jgħajrukom u jippersegwitawkom u jaqilgħu kull xorta ta' ħażen u gideb kontra tagħkom minħabba fija. Ifirħu u tennew għax ħlaskom kbir fis-smewwiet. Il-kelma tal-mulej. Ftit qabel ma ġejt hawnhekk il-lejla, kont qed nitkellem ma' daqsxejn ma' mara żagħżugħa għandha żewġ tfal. Ta' 8 u 11 sena, żewġ tfal żgħar, ġifieri familja żgħira żagħżugħa. U aħna nitkellmu din il-mara qalet ċertu espressjonijiet li ġaluni naħseb ħafna. Fost l-oħrajn qalet jiena nibża mill-futur, nibża t-tfal tiegħi għax donni darrajthom ikunu wisq tajbin għal ħdejn it-tfal l-oħra. Tant illi xi ħadd ta' parir l-iskola biex tallimhom ftit iktar ħażen. Jiena nibża qalt li din il-mara ma' min se jiltaqgħu il-qudiem. Jiena nibża anki minn sħabhom tal-iskola li jirraġunaw b'mod differenti minnu. U ġaletni nirrifletti ħafna. Ħin minnhom qalt li kważi aħna li nippruvaw ngħixu sewwa u nagħmlu tajjeb sirna l-eċċezzjoni, iħarsu lejna bl-ikraħ bħalli kieku aħna qegħdin fil-ħażin. U jiena naħseb il-lejla rridu nagħmlu ċertu mistoqsijiet lil nfusna f'din il-festa tal-qaddisin kollha. Imma jaqbel li aħna fil-ħajja tagħna nippruvaw ngħidu dejjem il-verità u ma ndawrux il-ġrajiet u l-verità skont kif jaqbel lilna. Imma jaqbel jew ma jaqbilx għas-soċjetà li nkunu retti
illi nitħallsu skont ix-xogħol li nagħmlu u mhux nitħallsu ta' dak li ma nagħmlux. Imma jaqbel jew ma jaqbilx lis-soċjetà li dak li hu tagħna nsejħulu tagħna u dak li mhux tagħna inħalluh għall proprjetarju jew il-proprjetarji tiegħu. Imma jaqbel jew ma jaqbilx illi nkunu iktar għaddejja kif jitlobna Ġesu fil-Vanġelu milli sidien. Imma jaqbel jew ma jaqbilx illi meta nisbaljaw inkunu kapaċi ngħidu sorry, nitolbu skuża, nitolbu maħfra, jew inkunu ġwejjef meta nagħmlu hekk. Imma jaqbel jew ma jaqbilx li l-itfal tagħna nagħlmuhom ikunu sinċiri, li l-itfal tagħna nagħlmuhom jagħmlu x-xogħol tagħhom kif suppost mingħajr ma jqarqu. Imma jaqbel jew ma jaqbilx għas-soċjetà tal-futur, għalina stess, jaqbel jew ma jaqbilx illi nkomplu nagħlmu l-Vanġelu. Jiena naħseb u taqblu miegħi illi qed ngħixu f'soċjetà fejn il-Vanġelu sar qisu l-għajta ta' dik l-omm illi filgħodu f'nofsinhar u fil-għaxija twissir it-tfal tagħha. U dik l-għajta għalkemm valida fi anfisha imma qisu ma tinstemax. Anzi, qisu iktar ma tgħajjat dik l-omm l-uliet iktar isoddu widnejhom u ħallija ħatejt. Jista' jkun li aħna wkoll il-membri ta' Ġesu, il-membri tal-Knisja, d-dixxipli ta' Ġesu, jista' jkun li aħna wkoll qegħdin b'xi mod nippruvaw nsibu kompromess bejn il-Vanġelu u bejn ir-raġuni, ir-raġunament tad-dinja, il-loġika tad-dinja, il-loġika tal-gwadan, il-loġika tal-prepotenza ta' min tgħaddi. Jista' jkun li aħna wkoll tandrajna naqdu flimkien l-estremi il-virtujiet mal-vizzji, illi l-virtujiet m'għadhom jgħajtu, m'għadhom jitkellmu u lanqas il-Vanġelu m'għadu jinstema' minna u madwarna. Il-festa tal-lum teħodna lura ħafna, teħodna lura fuq il-Kalvarju, teħodna lura fl-ewwel żminijiet tal-Knisja. Fl-ewwel żminijiet tal-Knisja id-dixxipli ta' Ġesu ma kinux jissejħu Kristjani, ma kinux jissejħu insara, anzi dawn iż-żewġ termini, Kristjani u insara, kienu żewġ aġġettivi dispreġġjattivi biex iwaqqgħu aċċajt bihom lid-dixxipli ta' Ġesu. Kien jgħidulhom insara, nies minn Nażaret, Nosrim, jew inkella Kristjani, tant li l-ewwel ġbijat illi qatt deru ta' Ġesu imsallab kienu ta' bniedem imsallab b'ras ta' ħmar. Bniedem imsallab b'ras ta' ħmar. U allura jista' jkun li aħna qegħdin ngħixu xi ftit jew wisq dawk iż-żminijiet. Id-dinja ma tantx tinbidel. Imma l-Vanġelu għandu valur illum, il-festa tal-lum, il-festa tal-Qaddisejn kollha. Il-festa ta' dawk li fl-aħħar mill-aħħar fl-għajnejn tal-bnedmin fallew. Dawn bl-għajnejn tal-bnedmin fallew. Għaliex għax imxew wara fallowt bl-għajnejn tal-bnedmin, wara Ġesu msallab. Tagħmel sens din il-festa jew ma tagħmilx sens? U żgur li tagħmel sens. Meta nitkellmu mill-Qaddisejn, maħniex nitkellmu mill-istatwi, maħniex nitkellmu min-nies li kienu eroj u li għaddew qabilna fil-passat, imma qegħdin nitkellmu minna d-dixxiepli ta' Ġesu illum. Tant illi San Pawl fl-ittri tiegħu lill-ewwel insara kien isejħilhom il-Qaddisejn.
Il-qaddisejn mhux għax kienu nies perfetti, le mhux għalhekk. Imma l-qaddisejn għaliex? Għax kienu nies imsejħejn minn Alla biex jgħixu fuq il-passi ta' Ġesu. Kienu jissejħu qaddisejn għaliex kienu nies imsejħejn minn Alla biex jimxu u jgħixu fuq il-passi ta' Ġesu. Dawn kienu u huma l-qaddisejn. U l-ktib tal-Apokalissi illum għalkemm aħna minn għalina qiegħed jitkellem min jaf fuq xiex. Minn għalina forsi tkellem fuq xi nies li qegħdin fis-sema. Is-siġillati mhux is-siġillati 144,000. Imbagħad l-anġlu iwaqqaf lill-oħrajn li kienu se jagħmlu ħsara għax hemm bżonn li l-ewwel jiġu s-siġillati. Imbagħad jidhru dawk illi bil-biesom bojot għax maħsula u imbajda fid-dem tal-ħaruf joħorġu weqfejn jgħidilna San Ġwan fl-Apokalissi. Ifaħħru lill-Alla naħsbu li qegħdin x'imkien dawk tant illi naħsbu hekk li moħħna jagħlaq meta nibdew nisimgħu silta mill-Apokalissi moħħna jaqgħu iwa dawk affarijiet ta' barra minn hawn, affarijiet tad-dinja l-oħra. Mu veru xejn. San Ġwan qiegħed jiddeskrivi l-karatteristiċi tal-Kristjan. Ta' kif tkun jien, kif inkun jien disċieplu ta' Ġesu. Isejħilna San Ġwan is-siġillati, x'jiġifieri is-siġillati? It-timbrati. Is-siġill it-timbru kien indikazzjoni, sinjal tal-appartenenza. Int tappartieni lil dik il-familja li tagħha iġġorr is-siġill. U ħafna drabi s-siġill kien isejr mod partikolari fuq l-iskjavi kien isejr bil-ħroq, immarkat għal dejjem. Int tappartieni lil dak jew dik li tagħha jew tiegħu iġġorr is-siġill. U li min huma l-siġillati li minnhom qiegħed jitkellem San Ġwan fl-Apokalissi huma aħna. Dawn il-144,000, 12 għal 12 għal 1000. 12 il-tribu ta' Iżrael, 12 Iżrael il-ġdejt, l-1000 il-bqija daw kollha li se jsegwu, daw kollha li se jkunu parti minn din il-familja kbira. Il-familja ta' Alla, is-siġillati, u s-siġillati biex bis-sinjal tas-salvazzjoni, bit-taw, dik it-tej illi ħafna drabi nassoċjawha mal-Franġiskani. Littra-taw, illi fil-ktib ta' Eżekjel insibuha bħala sinjal ta' dawk li huma meħlusa, lis-siġillati, dawk li huma salvati, immarkati biex bis-salib ta' Ġesu. Bis-salib ta' Ġesu. X'jiġifieri immarkati bis-salib ta' Ġesu? Mhux sempliċement m'għamda. Mhux sempliċement merqa fih, dik ukoll l-importanti l-grazzja tal-mamudija. Imma wkoll għaliex jien għaliex aħna kull wieħed u kull waħda minna qegħdin niddeċiedu kull jum, niddeċiedu kull filgħodu, kull jum niddeċiedu li ngħixu is-salib ta' Ġesu, li ngħixu l-imħabba ta' Ġesu, li ngħixu ma' qudin ħaġa waħda ma' Ġesu. Tant illi San Ġwan u jirrakkonta lil dawn is-siġillati flimkien mal-kotra kbira, kotra oħra kbira, jarawhom weqfejn jgħid 4 karatteristiċi. Jgħid li huma weqfejn, jgħid li huma lebsejn bl-ilbis abjad, it-tieni karatteristika. Jgħid li għandhom il-palm, is-siġar tal-palm, l-weraq tal-palm f'idejhom, it-tielet karatteristika, u r-raba' waħda. U jfaħru kontinwament lill-Alla u lill-ħaruf li qiegħed fuq it-tron. X'irid jgħid? San Ġwan dan kollu qiegħed jgħidilna ftit kif għandu jkun id-dixxiplu ta' Ġesu, il-Kristjan, u jieqaf il-Kristjan. Minkejja li d-dinja kollha kontra tiegħu, il-Kristjan huwa irx u xtat. Il-Kristjan huwa maqut merreq fi Kristu rxoxt, Kristu mqajjem. Il-Kristjan irid ikun mimli bit-tama, il-Kristjan irid ikun kuntent bl-għażla tiegħu bih innifsu. Il-Kristjan irid ikun ferħan għax dixxiplu ta' Ġesu. Wieqaf. Irxu xtat. Irxu xtat. L-ewwel karatteristika.
Illi ġwanni jara f'din il-kotra kbira tas-siġillati. It-tieni karatteristika. Lebsejn il-bies abjad. Fiex tfakkarna l-libsa l-bajda? L-libsa tal-mamudija. Kull wieħed u kull waħda minna lebsejn il-bies abjad. Għaliex il-libsa tal-mamudija fiex tfakkarna? Tfakkarna illi aħna lbisna lil Kristu. Tfakkarna li Kristu sar il-libsa l-ġdida tagħna, il-ġilda l-ġdida tagħna, il-nervatura l-ġdida tagħna, il-muskoli l-ġodda tagħna, il-persuna l-ġdida tagħna. Din il-mamudija tereq fi Kristu u tħalli li Kristu jereq fejk. Din hija l-libsa l-bajda. Il-palm għallot, il-palm kien ifisser oasi fid-deżert. Kien ifisser ir-rebħa tal-ħajja, is-siġra ħajja tal-palma fuq il-mewt tan-nixfa tad-deżert. Ir-rebħa. Il-Kristjan fid-dinja. Hemm postu l-Kristjan fid-dinja. Hemm post tal-ġustizzja qalb l-inġustizzji, hemm post tal-verità qalb il-gidba, hemm post tal-korrettezza qalb il-korruzzjoni, hemm post tal-verità qalb in-nuqqas ta' verità li qed ngħixu fija. Il-palma fid-deżert, kull nisrani. U jfaħru lil Alla u lil ħaruf li qiegħed fuq it-tron, fuq li ma tron mhux bħal dan it-tron tal-ħaruf. Tron tal-ħaruf huwa dak. Dak it-tron tal-ħaruf. Il-ħaruf, il-vittma li jagħti ħajtu u jkompli San Ġwan bir-raġun. Dawk li l-bisi bojot u ma mbajdejn, il-klim kemm hu sabiħ li juża, imbajdejn fid-dem tal-ħaruf. Kif jista' jkun dbajjat fl-aħmar tad-dem? Kif jista' jkun? Dbajjat fl-aħmar tad-dem. Ġejjin mit-taħbit il-kbejr, jgħid San Ġwan. X'jiġifieri ġejjin mit-taħbit? Għamilna xi ġlieda aħna, hawn nisfel għadna. Le, it-taħbit il-kbir hija l-passjoni ta' Ġesu. Aħna ġejjin mit-taħbit il-kbejr. Aħna nitwildu minn dik il-qalb ta' Ġesu. Kull wieħed u kull waħda minna mill-imħabba infinita tiegħu li taħfer kull nuqqas u kull ħtija tagħna. U minn hemm twelidna aħna, minn hemm twildet il-Knisja. Ġejjin mit-taħbit il-kbejr. Nitolbu lill-mulej biex ngħixu l-identità tagħna. U jalla dawk il-qaddisejn li aħna nfaħru, li aħna tant nifirħu bihom bir-raġun matul is-sajf fil-festi tagħna, bir-raġun u nagħmlu sewwa. Jenuna nidħlu fil-profondità tal-identità tagħna, ta' dak li aħna tassew. Aħna l-qaddisejn. Qaddisejn għax imsejħejn minn Alla biex ngħixu fuq il-passi ta' Ġesu. Jiena nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-ard, dak kollu li jidher u dak li ma jidherx. U fulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissel mill-missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl. Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul. Natura waħda mal-missier u bieħsar kollox. Niżel mis-smewijiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna. U ħal-ġisem bis-seħa tal-Ispiritu Santu minn Marja Verxni u sar bniedem, salbuh għalina, bata Ponzu Pilatu, mitu difnu. Fit-tielet jum qam mill-imwiet skont il-kodba mqazza u tela s-sema, qiegħed fuq il-lemin tal-missier. Għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. Is-saltna tiegħu ma jkollix tmiem u fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben. Li hu meqjum imweċċa flimkien mal-missier u mal-iben u li tkellem f'hom il-profeti u fi knisja waħda
qaddisa, kattolika, apostolika, nistqarma mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet, nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' smill-ċej. Amen. Ħuti Jeżis, namlu kuraġġ fit-talb tagħna lil missier, għax nafu li hemm kotra kbira ta' qaddisejn li tidħol għalina u għall-bnedmin kollha nitolbu ngħidu salvana mulej bit-talb tal-qaddisejn. Għall-imqmdin kollha biex jikbru fil-qdusija bis-smieħ tal-kelma, bis-sebħ tagħhom fis-sagramenti u bl-impenn ta' mħabba lill-aħwa nitolbu. Salvana mulej bit-talb tal-qaddisejn. Għal minu responsabbli fis-soċjetà biex jaħdem għal ġustizzja u l-paċi fost il-bnedmin nitolbu. Salvana mulej bit-talb tal-qaddisejn. Għal minu fqir u nieqes mill-ħobs ta' kuljum, għal minu imnikket, għal minu maħqur jew marit, għal minu vittma ta' mibeda nitolbu. Salvana mulej bit-talb tal-qaddisejn. Għalina biex ngħixu bil-fedeltà l-ispirtu tad diskors tal-muntanja, ħalli jistħoqilna nissejħu u nkunu uliet il-missier tas-sema nitolbu. Salvana mulej bit-talb tal-qaddisejn. Nitolbu għalina il-Knisja fawdex biex aħna u namlu l-eżami tal-kuxjenza tagħna narfu dejjem aħjar dak li l-mulej irrid minna. Salvana mulej bit-talb tal-qaddisejn. Nafdaw l-ħnina kbira ta' Alla li l-ħodna mejtin, partikolarment waqt l-Ewkaristija l-benefatturi ta' dan il-katedral. Salvu George Fenek, salvu Mitzi, Katerina Mitzi u Thomas Wright, Georgia u Joseph Aġus, Nazzareno u Marija Xerri u Beni Mikallef. Kull wieħed u kull waħda minna nagħmlu talba bl-interċessjoni tal-qaddejs li jinġorru fis-semina. Missier, inti waħdek qaddejs, għatina l-ispirtu tal-qdusija kif tajtu lill-ibnek Ġesu li joffra ħajtu għalina bħal ħaruf bla teba. Għamel minna u li maħbubin tiegħek biex ngħixu fl-ispirtu tal-ġusti u l-ħinja kollha li llum qed igawdu miegħek fis-sema. Bi Kristu Sidna. Amen.
Jitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Aħna nemmnu mulej li l-qaddisin tiegħek diġà qegħdin isaltnu miegħek għal dejjem fis-sema. Il-qadin l-offerta li qed nagħmlulek għal ġieħ tagħhom u għamel li aħna nħossu l-għajnuna tat-talb li huma jresqu quddiemek għas-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Nisuħar lil mulej Alla tagħna. Sewwaw xieraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid għalina li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Inti llum qiegħed tagħtina li nuru l-ferħ tagħna għall-belt qaddisa tiegħek Ġerusalemm tas-sema li hi jomna, fejn ħafna minn ħutna diġà jinsabu madwarek biex ifaħruk għal dejjem. Għalkemm għadna l-bogħod, aħna wkoll qegħdin inħaffu lejja bil-fidi, ferħanin bil-glorja tal-membri l-kbar tal-Knisja li intajtomna b'eżempju għalina u bajnuna fin-nuqqas ta' ħila tagħna. Għalhekk flimkien magħhom u mal-qtajja tal-anġli aħna nfaħru l-kobor tiegħek u bil-ferħ kollu intennulek. Sanctus, Dominus Deus Hosanna in excelsis. Hosanna in excelsis. Qaddis tas-sew int mulej u jistħoqlok it-tifħir tal-ħolqien kollu. Għax bibnek Ġesu Kristu Sidna u bil-qawwa tal-Ispirtu Santu inti tagħti l-ħajja, kollox tqaddes u tibqa' dejjem tiġbor għalik poplu biex mintluħ ix-xemx sanżula issirlek offerta safja. Għalhekk mulej ġejna quddiemek b'dawn l-offerti biex ikunu konsagrati lilek, miċ-ċokontana nitolbuk qaddishom bl-Ispirtu tiegħek biex isiru l-ġisem u d-demm ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li bik mandament tiegħu qegħdin niċċelebraw dan il-misteru. Għaxu fil-lejl li fih ingħata lina ħajl ħobs, radlek il-ħajr, birek, qasam, tali d-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla, ħal-kalċi, radlek il-ħajr, birek, tali d-dixxipli tiegħu u qal ħudu u ixorbu minnu il-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi.
danu il-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-passjoni li bija ibnek fdina u tal-qawmien u t-tloħ glorjus tiegħu fis-sema. Aħna li qegħdin nistennew u nittamaw it-tieni miġja tiegħu, bratti l-ħajr nofrulek dan is-sagrifiċċju ħaj u għaddis. Ħares nitolbuk lejn l-offerta tal-Knisja tiegħek. Għaraf fiha l-vittma li bis-sagrifiċċju tagħha rid terġa' tħabbibna miegħek. Għamel li aħna li ser nissaħħu bil-ġisem u d-dem ta' ibnek, nimtlew bl-Ispirtu Qaddis tiegħu u nkunu ġisem wieħed u ruħ waħda fi Kristu. Nitolbuk li hu jagħmel minna offerta li tibqa' għal dejjem quddiemek biex inkunu nistgħu niksbu l-wirt mal-magħżulin tiegħek, mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, mal-Apostli u l-Martri glorjużi tiegħek u mal-Qaddisin kollha, protetturi tagħna li kif nittamaw jitru dejjem għalina quddiemek. Għamel mulej li din il-vittma li terġa' tħabbibna miegħek tkun tasliem u salvazzjoni għad-dinja kollha. Wettaq fil-fidu fl-imħabba il-Knisja tiegħek tul il-mixja tagħha fid-dinja. Il-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, lili qaddej tiegħek mingħajr ma jissoqli, il-Kardinal Marju, l-Isfijiet Ċarsu Ġo, l-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek u l-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ilqa bit-tieba, it-talb u x-xewqat ta' din il-familja li jintritta tinġabar madwarek. Qader missier ħanin lil ulidek kollha kull fejn jinsabu u waqqadhom miegħek il-koll. Ħenna l-ħutna mejtin u għal daw kollha li ħallew din il-ħajja fis-sewwa tiegħek, daħħalhom fis-saltna tiegħek fejn nittamaw li aħna wkoll qed naslu biex il-koll flimkien nitaħxqu għal dejjem bis-sebħ tiegħek bi Kristu Sidna li bih intfawwar id-dinja b'kull ġid. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jekk aħna nemnu li maħniex hawn b'kombinazzjoni li ma waqajniex hekk mill-ajru għax id-destin hekk ried. Imma nemnu li aħna qegħdin hawn għax xi ħadd tagħna d-don tal-ħajja, rigal tal-ħajja. Allura li nfaħru lil Alla tagħmel parti mill-identità tagħna. Iktar ma nkun kapaċi nfaħħar lil Alla, kif smajna fl-ewwel qari tal-lum, iktar inkun jien u iktar ngħix din il-ħajja tiegħi fuq l-art b'maturità u bi pjenezza b'mod sħiħ. Jew nitolbu lil mulej permezz tat-talba tal-missierna biex jgħinna mhux biss narfuh bħala missier, imma narfu lilna nfusna bħala wlied kull wieħed u kull waħda minna u bħala veri aħwa ta' xulxin nitolbu flimkien. Missierna li inti fis-smewi jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubitna bħalma naħfru lil min hu ħatija lina, iddaħħalniex fit-tiġri, isteħlisna mit-tin.
Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żminna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem natikom islim tiegħi. Tħarix lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Dan hu l-ħaruf ta' Alla, dan hu l-ħaruf li qiegħed fuq it-tron li jerfa' fuq l-ħtija tagħna. Ħenjin aħna li aħna mstiedna għal din l-ikla tal-ħaruf, mulej, ma jisħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda kelma waħda u ruħi tkun infejha.
nitolbu. Aħna nadurawk o Alla, għax fost il-qaddisin kollha tiegħek intassew tal-għaġeb u waħdek il-qaddis. Għatina l-grazzja li niksbu qdusija sħiħa fil-milja ta' mħabtek biex minn din il-mejda mħejja lina pellegrini fuq l-art naddu għal-festa tas-sema pajjiżna bi Kristu Sidna. Amen. Fit-tmiem ta' din il-qudiesa, aħna s-saċerdoti sejrin noqorbu lejn ix-xbija ta' Santa Marija u nitolbu flimkien 3 Ava Marijiet illum it-tifkira tal-proklamazzjoni tad-domma ta' tluħ fis-sema ta' Marija bir-ruħ u l-ġisem. Nitolbuha biex verament aħna naqsmu ma' Kristu f'kollox, mhux biss din il-ħajja u l-mewt imma fuq kollox il-ħajja fis-sema. U allura nitlobkom sabiex kulħadd jibqa' f'postu u minn postna nitolbu dawn it-3 Ava Marijiet flimkien mal-isqof. Għada jum lejt tal-imwiet fil-għodu l-quddies jibda fis-6 kull nofsija sa 8, fil-għaxija il-quddies ikun fil-5:30 għal parruċċani li mietu matul din l-aħħar sena, fis-6:30 ikollna magħna lill-isqof u l-aħħar quddiesa tkun dik tas-7:30 ta' fil-għaxija. Il-mulej magħkom. Iberikkom, iħariskom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Imbirku l-mulej, inroddu ħajr lill-Alla. Nitolbu flimkien. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-timbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-timbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek. Imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-timbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. O Marija wisq grazzjuża, inti l-om l-isjed glorjuża, inti l-bient, inti l-arusa tal-imqazza Trinità. Mela lilek, o Marija, aħna nagħtu kull foħrija, sabiex miegħek imħennija ingawduk fl-eternità.